inti għed fittax il-rakkomandazzjonijiet tala li dalu għadu fuq social. Isbajn għamlu għacħara kristall l-ewel, rajta ġdima nistax għalli għajjena, mela jina gergirt meta ordnajt, mux ordnajt, meta tellajt il-post fuq il-pastizzi. Ej, għalla jbirek dik oħra, delivery pam, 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 mill-ewel, you know, like. Idda delivery skolla li għanna bħalissa, min kumpanija da, uħat minnom ma jgħamil delivery tal-pastizzi. Li, kienet complaint kbira, Le, kom, kompli, kompli, sa' ta' xie tamel xkaffant. Le, tu wassal bib. Kienem xaħat, Tizzjano, l-ħabib ta' Tizzjano, Sur Peppi, illi da' id-deċiet li kienet tisajjar il-pastizzi fil-forn, għalli ħanġiblek, insomma, talabni kem, wetlu ġibax. Il-linja tija kienet itlop urċivi xaġek. Pero bat ħassejt nifrena tajjeb. Għassajt nifvera ta' emmek kibrit li rasi, u nasa palekka dan għagbi, għadan għandil għanefħa. Għax meta rajt, il-pastizzi tijaj jiġu delivered bawdi, il-boss tal-kumpanija. Ija, ġab il-pastizzi u. Illa, Jay-Z, I love that, the chauffeur-driven pastizzi. Mela, il-bira, għara ġamma ġurnata d-dar, konna ġurnata relax id-dar, il-u munsib il-mejda mimlija ilma. Ġara, leakage. Eh, il-ġ għax meta mbagħad bdew jedu li qalu li suppost nitfaġeblu taħt ta' dik. Rakkomandazzjoni għal min irabbi l-ħut, titfaġeblu taħt l-akwarium, għax apparentament jista' jfaqqa l-ġej jekk meta tagħmel il-ħuġ dik. U dak li ġra li probabbilment. U so yes, bħalissa għandi żewġ bowls żgħar b'żewġ goldfish separati. Ħafna ħessel insomma ma qiegħed in good contact mal-ħabib tagħna. Okej, ġifri b'xej ukoll? Erġa. Go for it, għamel kol. Għale, l-għek smaj. Jena naħseb dan il-raġel, jena meta ġibżonna. Tafta kienar meta kullħat kien fil-pajis minna li hilli għandu ħedżajr un bat fuq il-billboard edna raġel. Illi xandar nieħ ġifiri ta' Alla jbirek kemmu dotat. Naħseb il-li dejn. Importanti jieġi blawdi imma. Eżatt. Le, blawdi importanti. Issa jien ġibżon li ilu. Una seb ġassin għab, għamme missu jaqdin in għara. 5 FM. It's everywhere.